lotja tiegħek. Minnaħa tagħna nkomplu b'aktar divertiment fil-fatt jingħaqad magħna il-Hooligan. Sinjuri applaws. Il-Hooligan ikun magħna wkoll hawnhekk ta' kull sena s-appuntament annwali u x'vera. Eżatt. Għalfejn tħoss li għandek tiġi hawnhekk tgħin u tferraħ lir-residenti għaliex nieħdu gost fil-fatt naraw ir-residenti wkoll hawnhekk fid-Dar tal-Providenza u x'vera. Fimni, ħaġa sabiħa li għandna din ir-residenza u hekk ġamal tal-li kulħadd jaf biha, ġifieri. No pjaċir niġi hawnhekk għax awtomatikament il-post jiġbdek. U plasek apparti li jiena viċini ġifieri kolli ċans niġi apparti biex inkanta, mhux biex inkanta biss. Ekku. In-nies jien fejn nista' ngħin nipprova nagħmel U milli aħna nista'. napprezzaw ħafna u nieħdu gost nisimgħu tqabbilna xi waħda wkoll għax inti tħobb tqabbel u x'hekk. Tidni qabel ġifieri. Qabbilna waħda nisimgħu kull. Sakemm Alla jtini s-saħħa li niġi hawn dejjem jibqa' fatt. Fuq dan li għadni kemat lest nifirma kuntratt. Namillek din il-kelma minn għall-ebda rezistenza għal dawk li qegħdin hemmhekk jagħtu donazzjoni d-Dar tal-Providenza. Proset. Senjuri, applawsu fuq din ħaqhom jibdew iċemplu x'vera. Eżatt, importanti li ċemplu, sawat li nkanta. Ekku, mela s-silta li ser twassilna Hooligan. L-ewwel song li għandi għalikom niddedika l-ommijiet kollha ta' Malta tad-dinja insomma l-ommijiet kollha b'mod speċjali għal Aziz ommi. U jisim mitra l-ommi fil-fatt. Fidejk, Sinjuri, il-Hooligan. Why? Aziz ommi, il-ħinnu wassatejn, qed niktiblek dil-litra billi ngħidlek dal-kentejn. Sibta aktar faċli nikteb dawn il-klim milli niġi ngħidlek fuċċek inti taf kif jien. Minnix dak it-tip sentimentali, anzi pjuttost inqisha bħala ħaġa banali. Issinni 5 snin li tlaqt mid-dar, il-kuntat bejnietna baqa' naħseb anzi sar aħjar. Prova ftakar ma meta mid-dieqa waqajt, kważi sibtni mejjed u ġo spar spiċċajt. U rejtni xi ġifieri meta tħobb is-serjetà, il-ħin kollu kont moħdejja biex iddin il-kumdità. Veru kelli s-snin imma din niftakar sew, daw kienu ġranetta niket li jissaddew. Għadni narak sal-lum bidmuħ fajnejk, ma ninsiex meta fidik id-bisima fuq xuftejk. Il-vera il-bot minnek ma nistax inżom, intajt il-ħajja u jindrak li jien għax li l-ksibtek kull imkien ħallejtni nimxi pass wara pass. Sofija li tajtni għadha tinħas, ma nistax nħares il-qudiem najrek mama nistax nkun jien. Meta twildet toħti fis-sena disajnet tista' l-bsiet ħaj jispiċċa f'ħakka tajn imma li kien hija waħti kollha l-istess. Tħobna bozza kbira u jirnexxilek suċċess. Mal-ħażin labt nista' ngħid kont baħnan minnek ma smajt. Insejtek fid-duħan hawn nisa l-tfal jikkundannaw li għax jiżbaljaw lilhom jabbandunaw. Mit-tajjeb għall-ħażin mill-ħażin għall-ar, ħallejtni nieħu triqti u nitlaq mid-dar. ċavetta ħallejtili u rejtni li tijem u li ġoddar intu missieri dejjem insib il-kien nillum komdu ngħix waħdu mhux daqshekk ħażin. Inkun tajjeb ħafna naf li aħna ma' qudiem, dejjem hemm għalija meta iżgħar kont. Issa kbirt, inċorta għadek palma kont. Ma tlatni ħadd Il-vera il-bot minnek ma nistax inżom, intajt il-ħajja u jindak li jien għax li l-ksibtek kull imkien ħallejtni nimxi pass wara pass. Sofija li tajtni għadha tinħas, ma nistax nħares il-qudiem najrek mama nistax nkun jien. Issa li sirt raġel u ma jonqosni xejn, tfajla uħbi bandi xorta ma nafx għalfejn. Għandi ngħidlek dak kollu li jinta li kont għadek u tibqa ġo qalbi fil-fond. Niftakar fik, ħlif tajjeb ma narrax, forsi int ġewwa fija li napprezza ma tarrax. Iżda taf li bejnietna hemm rabta li ma tinħalx, tantija rabta soda li tinħal ma tistax. Għax la żmien la dwejja u lanqas il-ġlied ma jistax jifritna x'nafu nelbu fl-inkwiet. Pass wara pass li għamilna fl-imkien, mhux tab xejn intu jien dejjem naslu x'imkien. Ħaniqafaw ma l-inħossa li ktaf, bħarsa niftehmu l-klim ma jimpressjonax, billi l-lom kun tafa minn barra biss. Għandek lanqas taf x'intitleb ħabiba kif immiss. Tlatni ħadd Il-vera il-bot minnek ma nistax inżom, intajt il-ħajja u jindak li jien għax li l-ksibtek kull imkien ħallejtni nimxi pass wara pass. Sofija li tajtni għadha tinħas, ma nistax nħares il-qudiem najrek mama nistax nkun jien.
yo. Thank you. What? Il-song li jmiss niddedika għal daw kolla li ma jkunux qed jidru ovvjament fuq l-screens, il-crew, il-cameramans, eccetera. Daw kolla li qegħdin jieħdu ħsieb. U din hija ir-remix ta' nieħdu Buzz u jisimha Holy Christmas Buzz. DJ What? Fi xar ta' Diċembru fil-25 data marrufa mhux biss mal-Maltin beda kollox f'lejl ta' skiet illum magħruf bħala jum il-milliet din semmejta Holy Christmas Buzz mela fuq tiegħek u neħħi nas bdilt neħdu Buzz għal dan l-iskop biex nagħmel diska l-milliet still hip hop l-ewwel li se nsemmi nisa jonfu l-flus ta' raġel minna biża l-ewwel ta' rom iduru kull vetrina imbagħad ta' rom jiġu jżija lupina aħna l-irġiel bħalhom ma nagħmlux anzi nagħmlu minn taf biex ma nidrux imma f'dan iż-żmien il-flus ħadd ma jagħti każ u għalhekk jien għamilt Holy Christmas Buzz dinna nisa u what fajlit li se jibbażjaw fi żmien il-milliet għajdu Holy Christmas Buzz l-irġiel ġuventuru is-subien b'vuċi waħda kollha flimkien ngħidu Holy Christmas Buzz Inx tippreferi toħod ġewwa bil-gettum jew torox ma' sħabek tiddeverti f'dan il-jum jien nippreferi noħroġ nieħu Buzz milli noqgħod waħdi ġewwa isni wieħed ċas tkun miftiem jew toroġ bla ħsieb toħroġ ma' tfajla jew toħroġ mal-ħbieb l-aqwa li inti ġewwa ma tibqax u l-ħin bil-mod għaddej ma tarax jekk se ssuq tixrobx prova sib lift ħallsu jew inkella tieħ xi gift aħjar tagħti rigal u tifranka ċident attent my friends gur tkun kuntent dinna nisa u what fajlit li se jibbażjaw fi żmien il-milliet għajdu Holy Christmas Buzz l-irġiel ġuventuru is-subien b'vuċi waħda kollha flimkien ngħidu Holy Christmas Buzz kulħadd fil-milliet jieħu baxx waħda din patriji sorijiet kif ukoll assisin żgħażagħ u tfal kif ukoll il-kbar u nselli għal tal-ħabs wal minn hemm l-isptar inselli wkoll għall-pulizija ġdid darba jiġbruni 100% għandhom dritt jibbażjaw imma dal-milliet tantx tirreċtaw nistaqsi mistoqsija weġġibli li trid xi tridu dal-milliet ja Buzz garantit l-istess tweġiba kull fejn inkun ara kif vera għandi raġun xiridu n-nisa Christmas Buzz xirridu l-irġiel Christmas Buzz xirrid kulħadd Christmas Buzz u xirrid jien Christmas Buzz dinna nisa u what fajlit li se jibbażjaw fi żmien il-milliet għajdu Holy Christmas Buzz l-irġiel ġuventuru is-subien b'vuċi waħda kollha flimkien ngħidu Holy Christmas Buzz Jingle bells, jingle all the way Happy Christmas from Hooligan in a very special way yeah. Jingle bells, jingle all the way Happy Christmas from Hooligan in a very special way yeah. Peace to the word, no more fear Happy Christmas and a happy new year yo, 100% pure hardcore yeah. Thank you. All the best. What?